Il-tim nazzjonali Malti tal-futbol is-sibt fil-għaxija jilab is-sitt logħba minn grupp C tal-Kampjonat Euro 2024 kontra l-Italja, logħba li se tintlab fid-9 skwarta fil-għaxija fl-Istadju San Nicola ta' Bari. Lejliet il-partita, il-koċ tat-tim nazzjonali Malti Michele Marcolini flimkien mad-difensur Enrico Pepe indirizzaw lill-midja lokali u dik internazzjonali fl-Istadju San Nicola ta' Bari fejn ingħataw l-aħħar dettalji dwar l-iskwadra Maltija u x'qed nistennew mill-partita kontra l-istess Italja. Marcolini sostna li l-partita kontra l-Italja se tkun waħda diffiċli għalkemm jinsab ottimist il-plejers ser jagħtu l-100% tagħhom sabiex ir-riżultat ikun wieħed diċenti. Coach Taljan sostna li minkejja li jaf li ħajkun hemm ħinijiet fejn it-tim se jkun taħt pressjoni, it-tim huwa kompatt u se jaħdmu bħala grupp sabiex flimkien u mhux individwalment joħorġu minn kull sitwazzjoni li se tiġi qudiemhom. Il-partita għada se tkun waħda emozjonanti għall-istess Marcolini hekk kif fil-karriera tiegħu il-coach ta' Malta lab għal xejn anqas minn 4 snin ma' Bari fejn kif qal l-istess coach f'Bari għandu ħafna ħbieb u memorji sbieħ. Un'occasione meravigliosa, come ho detto prima Bari mi ha dato tantissimo, io ho cercato di dare il meglio, ho fatto il primo gol in Serie A qua, appena sono salito in campo l'occhio mi è caduto su quella porta e quindi mi piace cercare di vivere al massimo le emozioni, il calcio è fatto anche di questo. Marcolini sostna li bla dubju 60,000 persuna li mistennija attendu għal-partita żgur se jkunu qed joħolqu pressjoni sabiex l-Italja tirbaħ il-konfront. Fuq l-istess linja taħsib kompla Pepe fejn qal li Malta se tkun qed tilab ma' wieħed mill-aqwa nazzjonijiet fid-dinja iżda u l-plejers sħabu jinsabu preparati sabiex jagħtu l-100% matul id-90 minuta. Marcolini kellu klim ta' tifħir ukoll għal kompatriot tiegħu il-coach tat-tim nazzjonali Italjan Luciano Spalletti fejn sostna li huwa coach ta' livello li ħafna u l-Italja taħt it-tmexxija tiegħu se tkompli tagħmel pass il qudiem kif wara kollox għamlet taħt it-tmexxija ta' Roberto Mancini. Mistoqsi dwar il-kondizzjoni tal-plejers Jody Jones u Teddy Teuma li ma vjaġġawx mal-iskwadra peress li jinsabu mweġġajn, Marcolini konferma li jinsabu f'kuntatt kontinwu mal-klabs taż-żewġ plejers sabiex jevalwaw is-sitwazzjoni tagħhom qabel il-partita tal-tlieta li ġej kontra l-Ukrajna fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet l-iskwadra Maltija tħarġet għall-aħħar darba qabel m'għadha tiffaċċja l-qawwa tal-Italja fil-9 eskwart flob oħra minn grupp C tal-kwalifikazzjoni Ewropea 2024. Mario Saliba għal One minn Bari.